Il-kuraġġ li jegħleb numru ta' mewġ u ostakli biex din il-binja tiġi mfassla, timbena u titwetta dan kien żgur inti dan il-Gonzi u naħseb li huwa xiera li dan jiġi rikonoxxu. Alla stant huwa ta' pjaċir kbir u unur kbira li hija l-NLK. Dr. Gonzi, kellek xi ħiel fuq l-allegat każ ta' raġel ta' Giovanna De Bono? Le, jina ma kellix ħiel, pero rrit ngħid li issa hemm proċedura fil-qrati tagħna u naħseb is-sens komuni u l-ġustizzja tgħidlek li wieħed jistenna l-eżitu tal-proċeduri fil-qrati u mbagħad jgħaddi l-ġudizzju wara li jkun hemm il-provi. Ġifieri fuq il-każ ma kellek l-ebda ħiel li qed iseħħ? Le, tiġa weġibtek le ma kellix. Fuq ir-riżenja ta' deputata De Bono, kif kont inti fil-pożizzjoni tagħha kont tagħmel l-istess, jiġifieri kont tirriżenja mill-grupp parlamentari? Giovanna tipikament tagħha għamlet l-iktar ħaġa ġenwina possibbli li se tagħmel. Giovanna hija persuna ġenwina, dedikata, leali u ta' onestà. U ta' bniedma b'dawk il-valuri għamlet il-ħaġa diċenti li se tagħmel. Offriet ir-riżenja tagħha mill-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista u offriet ir-riżenja tagħha mill-Partit Nazzjonalista biex istess twassal messaġġ b'saħħtu ħafna li hi tkun tista' tiddedika lil anfisha ħalli tiddefendi l-unur tal-familja tagħha, però anki biex ma tħalli lill-partit separat minn din l-issju li qamet li nerġa' ngħid però b'rispett lejn l-affarijiet kif għandhom isiru, wieħed għandu jistenna l-eżitu tal-qorti.